Donald Bellizzi, ex-patri Franġiskan u ex-kappellan ta' Burmarrat, kellu sentenza ta' 3 snin ħabs ikkonfermata fl-istadju tal-appell wara l-instab ħati li abbuża minn tifel. Il-każ seħħ bejn l-2010 u l-2013 meta t-tifel kienet jiġi mġiel jimmasturba u jagħmel qatt indiċenti fuq il-patri. Min xhieda li ngħatat anke mill-familja tat-tifel li l-identità tagħha ma tistax tiġi żvelata fuq ordni tal-qorti, it-tifel kien jittieħed f'dar tal-irtirar f'Burmarrat u anke Marsalforn għal taħdidiet tal-vokazzjonijiet u hawnhekk il-patri kien jabbuża minnu. It-tifel kien qal lill-ommu li Fader Donald messu. Spjega kif il-patri kien anki masturba lilu anki fi żminijiet differenti f'kunvent fir-Rabat meta tkun ġejja xi festa fejn kien ikun se jsir l-armar għall-ġimgħa l-kbira. Bejn it-tifel u l-patri anki sess orali kien spiċċa seħħ. Fil-qort intqal kif Fader Donald Bellizzi spiċċa jsir ħabib tal-familja tal-vittma u anki kien imur jikol għandhom. Hawnhekk it-tifel kien jitlaf kamartu meta jara wiċċ il-patri u l-ġenituri tiegħu ntebħu li hemm xi ħaġa stramba. Il-familja spiċċat anki tirrapporta l-kurja biex jittieħdu l-passi. Kien hemm żmien ukoll meta Fader Donald Bellizzi neħħowlu l-abbatini u tfal mis-servizzi reliġjużi li kien jagħmel u hawn staqsa lil dak li kien abbużah jekk tkellim xi ħaġa. Il-patri għandu wkoll każijiet oħra ta' abbuż sesswali fuq tfal oħra u fil-possess tiegħu nstab materjal pornografiku ta' tfal. Il-qorti ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma u familtu.